B'investiment ta' 100,000 euro Malta għandha l-ewwel mużew tal-melħ fis-Salina fejn qed jittell open weekend bejn is-Sibt u l-Ħadd mill-4 sa 8 ta' filgħaxija b'divertiment għall-familja kollha. Dan bilan li mhux biss titfakkar l-istorja tal-produzzjoni tal-melħ f'Malta imma tiġi preservata l-kultura u l-istorja ta' pajjiżna. Dan il-proġett sar b'kollaborazzjoni bejn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, Ambjent Malta u BirdLife Malta b'appoġġ finanzjarju mill-Fondazzjoni Għall-Majstral. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Kap Eżekuttiv ta' BirdLife Malta Mark Sultana inawguraw il-Mużew tal-Melħ fis-Salina il-ġimgħa filgħaxija. Ħeġġu lin-nies u l-familji li jiġu ġo Salina ħalli igawdu il-Mużew tal-Melħ imma anke jgawdu n-natura li hawnhekk u anke jaraw is-salini u kif jinġabar il-melħ fl-antik u kif qed nagħmluh illum il-ġurnata. Is-salini tal-melħ f'dawn inħawi nbnew mill-kavallieri ta' San Ġwan fis-seklu 16 u l-kumpless jinkludi numru ta' strutturi tal-injam li kienu bnew mill-ġdid mill-Ingliżi. Is-salina kienet ġiet irrestawrata permezz ta' fondi Ewropej u s-sit huwa protett bħala parti minn Netwerk Natura 2000 waqt li huwa wkoll ikklassifikat bħala żona speċjali ta' konservazzjoni. Waqt l-Open Weekend dawk li jżuru s-sit se jkunu jistgħu jipparteċipaw f'numru ta' attivitajiet li jinkludu stands marbutin ma' snajja tradizzjonali u l-artiġjanat. Sessjonijiet dwar in-natura, workshops u sessjonijiet ta' pot painting. Il-pubbliku se jkun jista' jgawdi l-veduti sbieħ tas-salini tal-melħ waqt li jiskopri aktar dwar l-istorja u l-patrimonju rik tal-produzzjoni tal-melħ.